Dan hu l-mument tagħna ħbib tiegħi tal-Partit Nazzjonalista, il-mument li bil-vot tiegħek tagħti nifs ġdid lill-poplu Malti u Għawċi kollu. Ejjew ħbib tiegħi, din hija s-sija tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Għalhekk issa wasal il-mument illi nilqgħu din is-sejħa u nkunu aħna il-promoturi tal-bidla. Stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt li kienet jindirizza l-ewwel Masreli għal din il-kampanja elettorali li saret quddiem id-Dar Ċentrali fejn ħabbar numru ta' proposti fl-interess tal-poplu Malti u Għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif wara 4 snin oħra tal-Labor it-traffiku emmadu weduna l-isptarijiet li qatt ma saru fil-waqt li ħallew lil Maltin u l-Għawċin bħala l-aktar ħaddiema stressjati fuq il-post tax-xogħol fl-Ewropa. 4 snin ilu iż-żgħażagħ ma kinux jaffordjaw jixtru l-ewwel post tagħhom. Illum iż-żgħażagħ l-istess għadhom ma jaffordjawx jixtru l-ewwel post tagħhom. 4 snin ilu kullimkien kien iffullat u fgat. Illum l-istess għadna kullimkien iffullat u fgat. Elix Borg saħaq li l-pajjiż huwa qaċċan għal nies ġdid fil-waqt li qal li l-poplu jixraqlu kwalità ta' ħajja aħjar u kien hawn fejn ħabbar numru ta' proposti għal din il-kampanja elettorali. Gvern nazzjonalista iwiet illi jibni sptarijiet ġodda ġewwa Malta u Għawdex. Gvern nazzjonalista jibni sptar totalment ġdid fit-tramuntana ta' Malta. Gvern ġdid nazzjonalista ser nibdlu u nkabbru il-Pawla Hub fi sptar għal poplu Malti u Għawċi. Gvern ġdid nazzjonalista ser intejbu u nkabbru l-isptar Mater Dei biex jagħti servizzi aħjar biex ilaħħaq mad-domanda tal-poplu Malti u Għawċi. Gvern ġdid nazzjonalista jibni sptar ġdid ġewwa Għawdex. Apparti minn hekk Elix Borg ħabbar ukoll ċentru ta' eċċellenza li għandu jieħu ħsieb kemm is-saħħa fiżika kif ukoll is-saħħa mentali tal-bniedem, proġett li huwa uniku għal Gżejjer Maltin. Gvern ġdid nazzjonalista jibni ċentru ta' eċċellenza għolja li nippromovu lifestyle, well-being, sabiex itejjeb is-saħħa fiżika u mentali tal-poplu Malti u Għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li gvern ġdid nazzjonalista jiftaħ ċentri għas-saħħa mentali fil-lokalitajiet bilan li s-saħħa mentali ma tibqax stigma fis-soċjetà tagħna u ħabbar ukoll li gvern ġdid nazzjonalista jar il-mediċini kollha tal-kanċer jingħataw b'xejn biex l-individwi vulnerabbli ma jibqgħux jittalbu għal dawn il-mediċini.